Is-sena l-oħra d-deficit fil-kaxxa ta' Malta naqas perċentwal u nofs fuq sena qabel. Dan ifisser titjib ta' 76 miljun euro. Dan joħroġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wriet sinjali qawwija anki tal-kupru mill-pandemija. Id-dħul tal-Gvern żdied partikolarment anke għax il-Gvern daħħal iżjed flus mill-income tax f'kuntest ta' settur tax-xogħol b'saħħtu u rata ta' qatt baxxa ħafna. Fil-fatt id-dħul tal-Gvern laħħaq qrib il-5 biljun u nofs euro li jfisser titjib ta' kważi 640 miljun euro fuq sena qabel. Meta niġu raba kwart tas-sena li għaddiet, jiġifieri bejn Ottubru u Diċembru, id-dħul tal-Gvern żdied bi kważi 261 miljun euro meta mqabbel mat-tielet kwart tas-sena li għaddiet, jiġifieri bejn Lulju u Settembru tal-2021. In-nefqa tal-Gvern ukoll żdiedet kemm imqabbel ma' sena qabel u anke fuq it-tliet xhur ta' qabel. Fil-fatt in-nefqa tal-Gvern fl-2021 laħqet kważi 6 biljun u 615 miljun euro. Din is-somma fissret żieda ta' kważi 564 miljun euro fuq sena qabel. Fir-raba' kwart tas-sena li għaddiet in-nefqa żdiedet bi ftit aktar minn 268 miljun euro. Id-dejn tal-Gvern imqabbel mal-prodott domestiku gross fl-2020 kien ta' 57%. Fl-2011 taħt il-Gvern ta' Lorenz Gonzi, id-dejn ta' pajjiżna kien ilaħħaq is-70.2% li jfisser 13.2% iżjed minn dak tal-lum, meta pajjiżna qed jaffaċċja kriżi ferm akbar bil-pandemija tal-COVID-19 u l-gwerra fl-Ukrajna. Ir-rata ta' 57% tad-dejn imqabbel mal-prodott domestiku gross irreġistrata fl-aħħar 3 xhur tas-sena l-oħra huwa ferm inqas mill-medja fiż-żona euro li hija ta' 95.6%. Ir-rata ta' Malta hija ferm inqas minn dik fil-Belġju, fl-Italja u l-Ġermanja fost oħrajn. Dan hekk kif ir-rata tad-dejn imqabbel mal-prodott domestiku gross ta' dawn it-tliet pajjiżi hija ta' 108.2%, 150.8% u 69.3% rispettivament.